Malta mit-sena wara twelid ta' Domingos Mintoff hija totalment differenti. Biex inkiseb dan kollu Malta rat il-kontribut ta' ħafna minn ulieda, iżda m'hemmx dubju li l-Perit Mintoff kien figura importanti ħafna f'dan kollu. Mintoff bidel l-istorja ta' Malta, għax Mintoff kellu viżjoni għal dan il-pajjiż, viżjoni li beda jiktibha u jitkellem dwarha sa minn eta żgħira. Malta ta' wara Mintoff hija Malta indipendenti, Repubblika u ħilsa. Malta fejn il-poplu Malti għandu rajħ fideh, Malta ta' wara Mintoff hija Malta sekolari. Ma kienx triq faċli, Mintoff u n-nies tiegħu iffaċċjaw id-dnub il-mejjed, iżda bis-saħħa tas-soldati tal-azzar u rrieda li jibdel il-mentalità, il-poplu fehem id-differenza bejn stat u knisja. Malta ta' wara Mintoff hija Malta ta' drittijiet ċivili. Kien Mintoff li ħareġ lil persuni b'diżabilità mill-kantina, kien Mintoff il-Prim Ministru li fehem li rridu jinbidlu l-liġijiet fil-konfront tal-persuni omosessuali, kien fi żmienu li daħlet l-idea ta' żwieġ ċivili. Malta ta' wara Mintoff hija Malta tal-ġustizzja soċjali, Malta tal-pensjonijiet, Malta tal-Children's Allowance, Malta tal-edukazzjoni u s-saħħa b'xejn. Malta fejn il-maġġoranza tan-nies huma sidin ta' djarhom. Malta ta' fejn in-nies jaħdmu u l-għejxin tagħhom mhuwiex ibbażat iktar fuq il-gwerer ta' ħaddieħor, il-ħaddiem olla rasu mill-faqar u beda jgħix b'dinjetà. Malta li għandha identità li narawha f'azzjendi bħall-Air Malta u mit proġett ieħor li ħolhom bih u wettqu. Fuq kollox hija Malta b'relevanza internazzjonali. Mintoff dar id-dinja jitkellem dwar il-paċi fl-Ewropa u l-Mediterran. L-ewwel Prim Ministru mill-Ewropa li żar iċ-Ċina u l-Prim Ministru li ġab ftehimiet ma' pajjiżi differenti bħal Libja u l-Italja tal-aħħar għadna naħsdu l-frott tiegħu sal-lum. Malta ta' mit-sena wara twelid ta' Mintoff hija Malta b'saħħitha. Ħadmu għaliha diversi, iżda m'hemmx dubju li l-ikbar bidla kienet xpronata minn dan il-ġgant tal-politika Maltija.